F'intervista l ġemma fil-ħodu fuq Net Television, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi reġa darboħra attakka l-proposta tal-Partit Laburista għat fil-kontijiet ta' dawlu l-ilma u l-arja aktar nadifa. Lorenz Gonzi qabbel din il-proposta tal-Partit Laburista ma bitċa ġobon ta' toqba. Ma kelli program jien, il-program tijaj u il-mistidna, inkluż il-mistidna min ħata lejber parti, jattil li di sajt iza ġobon ta' tobba tant kjem, tant kjem, kien hemm esperit il-ħarġu jitkelmu. Ti fejra uġbitni, dina, naħseb li nitħajjar nuzaċim kjem juħri ta' ġobon ta' toqba, di vera, vera tajbu. Min li f'intervista intervista ma il kapta ta' Departement ta' xjenza Bankarja u Finanzjarja fl-Universita ta' Malta, il-professur Joe Falzon, ikkonferma li huwa possibli li jisir ftejn fit-tul għasċiri tal-gas bi prezz garantijt, għal-Prim-Ministru dawn izda u ma affarijiet tal-injoranti. Pruvaw jib li jazistu tip ta' ftejn, ma xaħat, li ju Illi li sajġi u jintrabat maħna għal-axar snin u s-saffaxar snin tenqalep id-dinja ta' taħtfu bi prezz li kun u min sajem Il-Prem-Ministru sajjeħ il-proposta tal-Partit Laburista arrox fil-kontijiet bħala rovina. Nkun ċarax marriċnu no moda għallin nkun on-rekord li għatta il-proposta tal-Laber dwar l-enerġija jgħu għahda mill-affarijiet li d-istatirovina U minn li fl-axħar sijat il-Partit Nazjonalista ħareġ billboards ma' Malta Għawdex dwar kif il-finanzi suppost jinsabu fis sot il-Prem-ministru issa qed jgħid li d-deċiżjoni tal-Aġenzija Standard Poor's li tirrevedi l isfel is saħħa ekonomika ta' pajjiżna kien qiegħed jistennija. Mhux bnat mhux sajjeta fil-bnazzi, f'ċertu sens konnet qed Il-Prem-ministru reġa li dak li qalet Standard Purs Poor's jaħti għalih il-Partit Laburista. Lorenz Gonzi attakka u koll il-Partit Laburista għal iskontu il-Partit Laburista beda l-kampanja elettorali b'mod li sejjaħ bħala goff. Għal dak li għandu xesam għal Partit Nazjonalista, aħna derinna li kena nibdew bil-mod u bat nimxu skont il-ritmu li aħna nkunu preparajna. Il-Labor Party mill-banda l-oħra beda mill-ewel bil-guffagni.